Fil-messaġġ tal-ewwel tas-sena, il-Prim Ministru Robert Abela qal li s-sena li għadha kif għaddiet kienet waħda li affaċċjajna flimkien u kienet sena li offrit l-akbar sfidi ta' kull żmien. Hawnhekk jirrikonoxxa ħidmet bosta nies minn kull sfera tas-soċjetà. Kemm għandna biex inkunu kburin bil-professjonisti li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa, tad-dedikazzjoni li wrew biex iħarsuna. Kburin bil-ħaddiema kollha li jaħdmu fiż-żamma tal-ordni, bil-frontliners kollha ġejjin mill-liema settur ġejjin li joffrew is-servizz tagħhom lill-pajjiż, bin-negozji li żammew sodi u ħallew lil ħaddiema fl-impjieg. Kburi bl-anzjani tagħna li minn għandhom tlabna ħafna sagrifiċċji. Kburi bil-poplu Malti u Awċi kollu, il-poplu tal-George Cross, tal-qlubija li wera. Fil-waqt li fakkar li rridu nibqgħu nobdu lill-awtoritajiet tas-saħħa, il-Prim Ministru qal li wara tant sagrifiċċji kbar issa wasal il-mument li għada jkun aħjar mill-bieraħ. Qal li sa Marzu rridu nkunu rkuprajna sew u f'Mejju nkunu qbadna n-normalità. Dr. Abela saħaq li issa aktar minn qatt qabel irridu nkunu maqudin. Min żmien li se tafarrak lil pajjiżna kif għamel lil pajjiżi oħra, minflok ħarġu aktar il-kwalitajiet sbieħ tal-poplu tagħna. Is-solidarjetà, l-imħabba lejn xulxin, l-għaqda nazzjonali. Dawn irridu jibqgħu magħna anke malli tgħaddi l-pandemija. Il-Prim Ministru fakkar kif fi żmien ta' pandemija pajjiżna naqqas il-qatt u kien wieħed minn żewġ pajjiżi biss fl-Ewropa li żied l-impjiegi. Qal li l-poplu fem li ma dan il-gvern għandu serħan il-moħħ u bekk il-poplu wieġeb b'fiduċja billi fost oħrajn inxtraw u nbijaw b'valur rekord ta' proprjetajiet aqwa minn kull żmien ieħor sansitra meta ma kellniex pandemija. Dr. Abela qal li kellna gvern deċiżiv li ma beżax jieħu deċiżjonijiet u li fil-budget li daħal fis-seħħ mill-bidu tas-sena il-gvern qassam lil dawk l-aktar li għamlu sagrifiċċji fosthom l-anzjani. Insaqsi, fl-impajjiż ieħor din is-sena żdiedu l-pensjonijiet u Children's Allowance. Liema gvern kellu l-kuraġġ iħabbar l-akbar programm ta' investiment industrijali kif għamilna aħna. Fil-waqt li bqajna għaddejjin bi proġetti infrastrutturali wieħed wara l-ieħor. Il-Prim Ministru semma ruħ soċjali ta' dan il-gvern u jgħid li l-gvern se jkompli b'ħidma fi proġetti tal-housing soċjali u affordabbli filwaqt li se jintensifika l-ħidma fuq sma bħal dawk tal-persuni b'diżabilità, l-anzjani, iż-żgħażagħ u l-isport. Qal li fl-2020 ingħataw pakketti finanzjarji biex iwiżnu lin-negozji u lill-familji. Dan għal kuntrarju ta' ħaddieħor li quddiem kriżi ferm iżgħar wieġeb bl-awsterità. Flok is-sikkajna ċ-ċinturin, qassamna l-vouchers ħalli kulħadd ikollu x'jonfoq. U fi ftit jiem oħra nerġgħu inqasmu round ieħor ta' vouchers. Hekk jixirqilhom in-nies, mela laqtih il-qalb, in-negattiviżmu. Il-Prim Ministru semma l-ambjent bħala priorità ewlenija għall-Gvern fl-2021. Semma li issa twaqfet l-importazzjoni tal-plastik li jintuża darba biss u matul din is-sena trid tibda triq biex sal-2050 inkunu ħilsa mill-karbonju. Se nkun qed nenfasizza fuq prioritajiet ġodda. Ewlenija trid tkun dik tal-ħarsin tal-ambjent. Is-sostenibilità. Din irridu nafsu fuqha. L-ambjentu tagħna, imma wkoll ta' min se jgħix f'pajjiżna mit-sen oħra. Għalhekk għandna d-dover li nippreservawh għalihom ukoll. Il-Prim Ministru semma l-qasam edukattiv u fakkar fid-deċiżjoni għaqlija li l-Gvern jinvesti 30 miljun euro favur il-ftuħ mill-ġdid tal-iskejjel. Semma riformi kbar bla preċedent li saru matul 2020 u l-kisba tal-akbar pakkett ta' fondi Ewropej għal Malta. Qal li Għawdex irid ikun mudell tal-politika ekonomika e kif Għawdex irid ikompli jitkattar il-ġid. Semma l-bidliet fil-liġi tad-divorzju fejn se titneħħa inġustizzja u persuna ma tibqax tistenna żmien twil ta' 4 snin biex jerġa' jkollha stabilità f'ħajjitha. Il-Prim Ministru qal li dalwaqt se jitlu bidliet biex nassiguraw iżjed preżenza tan-nisa fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż, il-Parlament. F'dan il-kuntest saħaq li jrid jara iżjed nisa f'pożizzjonijiet ewlenin ta' tmexxija. Il-Prim Ministru temm il-messaġġ billi fismu, familtu u l-Gvern awgura s-sena tajba lil kull ċittadin f'Malta u f'Għawdex.